Bib, în Selmilcom, e lum anticancionetalico, romantica, maldia, isema de iem al șurșii. De la niște nidde de ca le maratiei Josien, o le nei de la din hobba hafna, o le din saf albi, o le posta, matiehdu lebdat failora. Avoria, nara, ovia, faili zibihu Halloween, gustuzi, u fijom gizem, għanejt kollu ġeġim suqt niddeja, jena l-veri dan hob najt. Imma jek f'qalbek kollu il xaħat pal majran dil-marti, posta lebda tfajl oħra ma tieħdu. Tista' mhux tkun miss Universe u miss Sword u ma nafxix l-isbaq waħda fid-dinja għax posta ma jieħdu. Għax l-imħabba tal-qalb ma tispiċċa għad ħbieb. Nafxet ngħid. Mela għalikom dejjem għal xulxin. Kanzunetta romantika Maltija. Kanzonetta li kelli għalikom dejjem għal xulxin. Din għamil tablu dit, ħbib, issa jien ma nafx. Nota jisa manċo ġibitni fil-mużika stess li da' 18. Imma inħoss li ile replay dik il-bicċa parti tal-mużika
Tajjeb, ġifirek forsi tara għoda xej stramba il-kumpatuni ħbib għax il-jumej fuq għal id-diska niprofa namela u kien hemm dik il-biċċa nota qed ngħidilkom vera ħabbit ma sa jiġi sib tarf li waħda ħanagħmel. Ipprovajt nagħmel l-eqreb li stajt. Nispera li oġobkom il-video ħbib u grazzi tal-li smajtuni.